Matul diskussjoni fuq il-programm TVAM rigward ir-riċiklaġġ, il-kap eżekuttiv tal-Beverage Container Refund Scheme Alan Mejlak qal li huwa sodisfatt bl-ammont ta' fliexken li qed jinġabru kuljum. VM News iżżar 6 magni fil-lokalitajiet tal-Pjetà, Ħall-Qormi u ta' Qali. Minn 6 magni li għandhom il-ħġiġ plastiku metall, żewġ magni ma kinux qed jirċievu wieħed jew aktar mit 3 tipi ta' skart u kull post kien nadif apparti l-magni ta' Triq il-Kanun f'Santa Venera. Hemm runners kulħadd għandu rotta tiegħu li xogħolhom huma jduru magni li bażikament xogħolhom ibattlu biex imbagħad jiġi trakk eventualment u jieħu dak l-iskart. Xi magni li ma kinux qegħdin jaħdmu, ġejla wkoll fil-fatt għandna wkoll issues ukoll fuq xi magni dak li jduru technical fejn bażikament ikun hemm jew għandna bżonn nibattu technician l-istess il-control room tibgħat hemm kellha sfortunatament ikun għandna bżonn xi parts speċjali dawk il-parts hawn Malta jkun għadhom ma waslux allura ikun qogħdu nistennewhom biex jaslu. Semmejti domandanti qed ma kuntent jekk naraw il-ġbir tal-kontenituri minn l-aktar ġbir iva kuntenti. Jekk qed nitkellmu fejn rigward l-esperjenza tal-konsumatur, qegħdin nisimgħu iva il-konsumatur l-menti tiegħu. TVM News tkellem ma' importatur li għandu magna fin-negozju tiegħu fejn spjega kif l-iskema qed timpattaħ. Nimpjegaw persuna full-time magħha din ikollu jnaddaf, jirranġa, ibattal fiha ħafna ħesel. Kieku konna nafu li diħlin għal dan it-tip ta' ħesel naħseb li ma konniex nitlu għalija, però l-iktar ħaġa li jittejjaqna l-insetti li ġib. Kważi nġibu tal-kumpanija ta' posta darba kull ġimgħa fejn konna nġibuhom darba kull xahar. Mistoqsija reazzjoni tiegħu fid-dawl tal-menti bħal dawn Mejlak qal li dawn in-negozji jitħallsu tal-li jkollhom magna fil-ħanut u l-vouchers li joħorġu minn tali magna jistgħu jissarfu biss għand dak in-negozju. TVM News huwa informat li r-rata ta' ħlas hija ta' ċenteżmu għal kull żewġ tiflixken u fl-2023 din kienet ta' ċenteżmu għal kull flixkun. Mistoqsi wkoll fuq il-bżonn li tingħata spinta Mejlak qal li hemm lok fejn jiżidu riżorsi umani u qal li wieħed irid jikkonsidra li l-kumpanija hija privata u non-profit. Qal li l-kumpanija kellha bżonn 12 miljun euro s-sena l-oħra biex jinġabru 214 miljun kontenitur. Fid-diskussjoni ħasemm ukoll Matthew Paċ mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel sostna li s-sentiment tan-negozji mhuwiex pożittiv għaliex fissira bħala sfida loġistika kbira. TVM News tkellem ukoll mal-professur Alan Dejdun biex jifhem aħjar l-impatt ambjentali li qed tħalli l-iskema. L-iskema qed tipprevjeni li ċertu elementi ta' skart uħud minnu l-iktar li jagħmel ħsar ovvjament lill-ambjent għax l-iktar li jdum fl-ambjent. Primarjament il-plastik. Alla vorja dell-iskema ma tittargetjax biss il-plastik, ovvjament tittargetjaw koll affarijiet bħal l-anet, l-metalli u anka ħġieġ. Finalment Mejlak fakkar fil-magni l-kbar li jipproċessaw il-flixken aktar malajr. Għalli hemm 8 preżentament f'Malta u d-9 waħda tinsab f'Għawdex. Għalli hemm pjanijiet li l-10 magna issir f'San Pawl il-Baħar.